Mela, nittestjaw daqsxejn is-sistema kif ħataħdem fil-sigħat li ġejjin ħanibdew dawn l-intervisti li jiena ser nagħmel mal-tliet kandidati għal kap tal-Partit Nazzjonalista u jien ovvjament se nagħmel dawn id-domandi mill-punto di vista ta' partitarju nazzjonalist, mill-punto di vista ta' Malti li qed inħares lejn dawn it-tlieta erba' min-nies, qed ngħid tlieta s'issa tlieta aċċettaw. U se nagħmel id-domandi li jiena bħala Malti, bħala partitarju nazzjonalist, nixtieq li dawn it-tlieta li huma jirrispondu. Jiena diġà għamil ċara li jiena personalment il-preferenza tiegħi huwa Alex Perici Kalaxxone. Però qed nagħmilha ċara ħafna li jiena meta nagħmel l-intervisti ma' tliet persuni li s'issa aċċettaw jiena neqpa' miftuħ illi Frank Portelli jaċċettaw ukoll m'għandux assolutament l-ebda diffikultà. Jiena se nsaqsi d-domandi lill-kandidati kollha li jien jidhirli li kulħadd għandu dritt għal risposta għalihom. Ili fix-xandir kważi 30 sena u l-obbligu tiegħi huwa lejn is-semmija lejn min ikun qed isegwi l-intervista. U nixtieq nassigurakom li b'ebda mod muħanati xi vantaġġ lil Alex għax huwa l-persuna li jiena diġà ħriġt waqt illi huwa l-persuna li s'issa qed igawdi l-appoġġ tiegħi. Jekk għandkom xi domandi li taħsbu li ikun tajjeb li nsaqsuhom, nixtieqkom tibagħtu messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook biex nżidhom mad-domandi li nkun qed nikkonsidra jien. Jiena nixtieq nagħmel appell. Hemm erba' kandidati, erba' min-nies li ħarġu għonqhom biex imexxu lill-partit. Kulħadd għandu l-preferenza tiegħu. Min ir-raġuni u min l-oħra. Fi ftit ġimgħat oħra ser inkunu nafu min minn dawn l-erba' min-nies għandu l-privileġġ li jmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Min minn dawn l-erba' min-nies se jkollu l-inkarigu li jrebbaħ lill-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni li jmiss u jkun Prim Ministru ta' pajjiżna. Id-domandi li se nsaqsi se jkunu domandi li waslu biex nkunu nistgħu nevalwaw lil dawn il-persuni abbażi ta' dawn il-miri tagħna. Ejjew ma nxejrux bandiera għal ebda raġuni ħlief li nħossu li huwa l-aħjar persuna. Ejjew nkunu maqudin kollha kemm aħna, m'hemmx għalfejn naqblu dwar minnu l-aħjar kandidat. Imma jew naqblu illi rridu li l-aħjar persuna immexxi lill-partit. U wara kollox, l-ewwel jażlu l-kunsilliera, u mbagħad jażlu t-tesserati, u mbagħad kulħadd ibaxxi rasu. U niġbdu l-istess ħabel ħanirbħu u jirbaħ pajjiżna. L-intervisti ħajibdew minn għada, però jiena ma rrid nagħti ebda vantaġġ l-ebda kandidat, allura jiena se naħroġhom kollha f'daqqa. Modi ħajkunu rekordjati, għal-lavori ħajkunu ħajħorġu bħala videos fuq Facebook Live u se naħroġhom waħda wara l-oħra malli jkunu tlieta li huma lesti. Għaliex ma rrid nagħti l-ebda vantaġġ bil-ħadd. Niltaqgħu dalwaqt. U grazzi.